L-effetti ta' cyberbullying fost it-tfal kien taħt il-lenti fi studju li sar fl-iskejl sekundarji f'Malta. L-istudju pubblikat f'Awwissu wera fost l-oħrajn li hemm bżonn li jiltu fis-seħħ u jkunu komplementati policies eżistenti fl-iskejjel sekundarji kollha sabiex l-istudenti jkunu tassew imħarsa mis-cyberbullying. Ma' TVN News ir-riċerkatur Lucien Zammit spjegat li l-pjattaformi tal-medja soċjali fosthom Facebook, Instagram u TikTok saru kalamita cyberbullying li fil-verità jsir b'diversi metodi fosthom b'ritratti, filmati, emojis, insulti, teddit jew saħansitra kliem li jweġġa'. Jistgħu jidħlu f'depressjoni, kellna każijiet ta' studenti li batew ħafna emozjonalment. Kien hemm anke każijiet ta' suwiċidji. Is-cyberbullying qed isir ukoll fuq id-dera, ir-razza, l-orjentazzjoni sesswali, ir-reliġjon u saħansitra anki ismijiet ta' tfal. Din xi ħaġa li qegħdin narawha mhux fit-tfal biss imma fis-soċjetà ġenerali. Jiġifieri meta naraw bullying fis-soċjetà qed jiġi wkoll rifless fit-tfal. Dr. Zammit spjegat li għalkemm pjattaformi bħal Facebook jipprojbixxi l-użu tiegħu għal tfal ta' inqas minn 13-il sena, it-teknoloġija saret art fertili għas-cyberbullying. L-AI ħadd biddel id-natura tas-cyberbullying, pereżempju issa tista' tagħmel ritratt diġitali mhux veru b'ritratt reali. Din ovvjament tista' jkun li toħloq ħafna problemi meta daw ir-ritratti jintużaw b'mod biex tweġġa'. Italfema li dawn il-pjattaformi għandhom ikunu legali għat-tfal u żgħażagħ ta' anqas minn 16-il sena, kif qalet li huwa l-każ fl-Awstralja u d-Danimarka. Dr. Zammit qalet li t-taħriġ għall-edukaturi huwa kruċjali biex iħarsu lill-istudenti tagħhom mis-cyberbullying. L-edukaturi kollha ġew imħarġin fuq cyberbullying, imma ovvjament importanti li jkunu dejjem aġġornati. Fissra dan it-taħriġ bħala kruċjali għaliex fost oħrajn qed iwassal biex jinqabdu każi ta' cyberbullying u tittieħed azzjoni fuqhom qabel iħalli l-effetti tiegħu fuq il-vittmi.